Bħalissa qed jitqasmu numru ta' sussidji lil bdiewa u raħħala Maltin u Għawċin għas-sena li għaddiet. Dan hekk kif s'issa diġà tħallsu l fuq minn 12 miljun euro f'pagamenti differenti u aktar pagamenti se jibqgħu jinħarġu sa Ġunju li ġej. B'hekk, l-ammont globali ta' pagamenti lil bdiewa u raħħala lokali għall-2024 mistenni laħaq kważi 17 miljun euro. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, tħabbar ukoll li nfetħu numru ta' applikazzjonijiet għall-istess bdiewa u raħħala Maltin u Għawċin biex jagħmlu t-talbiet tal-ħlasijiet dovuti lilhom minn skemi marbutin mal-art jew mal-annimali fil-każ tar-raħħala li jaqgħu taħt il-Pjan Strateġiku tal-Politika Agrikola Komuni għal Malta 2023-2027. Luisa Formosa, Direttur Ġenerali tal-Aġenzija għal Pagamenti Agrikoli u Rurali l-ARPA, ħabbret li l-kampanja ta' applikazzjoni għas-sena 2025 hi miftuħa sa 30 ta' Mejju. Elenkat li fost l-iskemi relatati mal-pagamenti hemm l-ekoskemi, il-Basic Income Support for Sustainability, Payment for Small Farmers, Complementary Income Support for Young Farmers, Coupled Income Support għas-setturi tal-ħalib, taċ-ċanga, naċ u ta' damma li proċessar, Agri-Environment Climate Commitments u Area with Natural Constraints. Il-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali, Anton Refalo, enfasizza kemm importanti li l-Gvern jibqa' joffri s-sosten tiegħu lill-bdiewa u r-raħħala permezz ta' dawn is-sussidji. Is-sussidji u pagamenti huma importanti ħafna għal bdiewa raħħala tagħna għax dawn il-mod aħna nagħmlu da s-settur iktar sostenibbli u reżiljenti. Għalaqstant dejn din il-kampanja sabiex inħeġġu lil bdiewa u raħħala tagħna japplikaw sabiex intuhom il-pagamenti marbutin sew mal-art kif ukoll mal-bejjem. Barra minn dan irrid ngħid ukoll li hija importanti li sal-lum bħala sussidji tajna diġà lil bdiewa raħħala tagħna mhux inqas minn 12 miljun euro. U nistmaw li sal-aħħar tax-xahar li ġej sa Ġunju nkun tajnhom 5 miljuni oħra, b'kollox 14 miljun euro sussidji.